Aktar minn 50 qawwi membri tal-klabb tal-water polo ta' Marsa Skala qabżu jommu f'Temkisa u Baħar Imqalleb biex jiġbru fondi għall-istrina. Din kienet il-5 edizzjoni ta' din l-attività l-għada tal-Milied imsejħa Santa Swim li ma' tradizzjoni skalina bdiet wara mħatra spontanja li saret bejn xi membri kif jispjega l-President tal-klabb Aaron Simpson. Mela, din hija xi ħaġa li oriġinarjament xi 5 snin ilu, bdiet forma ta' ċajta konna attività hawnhekk flimkien u speċi saret imħatra biex naraw min ħajaqbes f'dan iż-żmien kiesaħ tax-xitwa. Ovvjament minn ċajta bdiet li kull sena norganizzawha u issa l-iskala tagħha qed tikber. L-għan huwa li niġbru flus u nagħtuhom mill-istrin, ovvjament bħalma ħafna entitajiet li f'dan iż-żminijiet jagħmlu l-ivent tagħhom u l-flus il-fondi jmorru għall-istrina. Joseph Zerafa Boffa mill-istess klabb qal li l-baħar kellu temperatura ta' bejn 16 u 18 grad Celsius. Ftit imqalleb il-baħar xorta huwa sejf biex nobu. Sintenti huwa kiesaħ illum, huwa kiesaħ. L-attività ittelet f'atmosfera festiva tal-Milied u fija inġabru total ta' 1,000 euro għall-istrina. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.